It-Tnejn filgħaxija il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia għamel żjara formali fil-klabb tas-sapporters tal-Manchester United f'Santa Venera. Adrian Delia li huwa supporter tal-Manchester United u l-ewwel kap ta' partit li qatt żar dan il-klabb. Jilqgħu lill-Kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm il-Kumitat tal-Klabb fosthom il-President Joseph Tedesco, il-Viċi President Joe Catania u s-Segretarju tal-Klabb Robert J. Muscat. Waqt il-laqgħa Adrian Delia kellu diskussjonijiet dwar l-istorja ta' dan l-istess klabb, dik tat-tim tal-Manchester United u l-futbol in ġenerali. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista firma l-ktieb tal-viżitaturi waqt din iż-żjara. Il-klabb tas-sapporters tal-Manchester United f'Santa Venera din is-sena jalaq 60 sena mit-twaqqif tiegħu f'pajjiżna u huwa uffiċjalment l-aktar klabb antik eżistenti tas-sapporters tal-Manchester United fid-dinja, inkluż fl-Ingilterra. Kien John Calleja fl-1959 li waqqaf il-klabb u kien ukoll l-ewwel President tal-klabb.